F'intervista l-ħadd filgħodu Simon Busuttil iddikjara li jinsab ixxukjat li l-Prim Ministru huwa tal-fema li l-Port Ħieles m'għandux ikompli jespandi għan-naħa residenzjali ta' Bir Żebbuġa. Issa qed jitkellmu ir-residenti stess li jopponu għall-aħħar li l-Port Ħieles ikompli jinvadi lill-villaġġ tagħhom. Lir-residenti ta' Bir Żebbuġa kellimnihom 24 siegħa wara biex ikunu ċerti dwar xi qed nistaqsuhom semmajnilhom id-dikjarazzjoni ta' Busuttil. Il-Prim Ministru bħal sajjetta fil-Bnazzi qal li hu ma jaqbilx illi l-Freeport ikompli jikber. Din kienet ċokka lina kollha. Din id-dikjarazzjoni li Busuttil għamel jiem wara li l-Prim Ministru għamel ċar il-ħsieb tiegħu favur ir-residenti xejn ma niżlet tajjeb ma' dawk li l-Freeport jarawh ma' wiċċhom kuljum u jisimgħu wkoll il-ħsejjes riżultat tal-operat tiegħu. Ara x'diżastru jkollna. Ara kemm iħobbna Simon Busuttil. Emur, jarma l-barru, kerit. Ekabbar il-barru. Freeport wasal ġiex metri il-bot mill-galleriji tan-nies. 2 metri biss hemm bot mill-aħħar vapur li hemm bħalissa 2 metri hemm bot għal mal-galleriji tan-nies fejn jqogħdu residenti ta' Bir Żebbuġa. Qatt ma ġib Bir Żebbuġa, ma jafx hawn. Għax kieku ma jitħadditx hekk. Ġifieri ma jistax jitkellem fisem Bir Żebbuġa. Kellem għax qatt ma ġelhom, ma jafx mhux vera jaf fuq Bir Żebbuġa. Qas jaf x'inhu jgħid. Id-diskors tal-bieraħ ma jaqblix ma tal-lum. Mhux bniedem kapaċi għall-Partit Nazzjonalista. M'għandix fiduċja fih f'xejn. Jiem wara li r-residenti ħadu nifs kbir bid-dikjarazzjoni tal-Prim Ministru, dak li qal Simon Busuttil ħassibhom mhux ftit. Għaldaqstant reġgħu tkellmu dwar l-inkwiet tagħhom. Iħossu li jridu jagħmluha ċara li ma jifilħux iktar. Le, anzi, nuħu pjaċir jekk ma ssirx hu. Għalfejn? Ara, ma l-annis, kwit iridu joqogħdu mhux ġall-istolbju naħseb jien u mbagħad speċjalment bil-lejl. Hawnhekk għandna ħafna problemi ta' parking ħasib wara jkollna trakkijiet il-makkorsis tal-containers jgħaddu minn ukoll. Bħalissa jien noqgħod fuq tal-Papa. Mhux ma s-solbju, imma bla nagħmel jaqta' kollox. Ma nisamew xejn. Ma kaqarrab aktar lejl bini, jiġi jinstema l-istorbju. U ħażen għal dawk ta' mal-baħar. Hemmhekk hemm wisa biżżejjed biex issir parking area kbira. U jirranġaw anke għal xi bankiet u għall-anzjani hemm u mhux jikber għal Freeport għax bħalma qal il-Prim Ministru. Mela aħna ħankabru l-Freeport biex nġibu akbar minn Bir Żebbuġa. Ħjaru jekk ma jekspandix, mela aħna kirridu, anzi jekk jiena ħjar għajdu. Ġiġa qed imbagħtu bih baħar maħmuċu. Mhux ħaġa sabiħa li tara fejn bajja u ġvera. Konxju mill-fatt li jrid joħloq bilanċ bejn żvilupp ta' nazzjon u ħtieġa ta' lokal, il-Gvern tal-Prim Ministru Joseph Muscat għażel alternattiva tkabbir tal-Freeport. Minflok se jkun żviluppat ħabb loġistiku f'Ħalfar.